Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-politika tal-Gvern qed tħalli r-riżultati u li dan huwa sostanzjat mill-istatistika. Statistika li fost oħrajn turi li l-miżura li daħħal Gvern Laburista li persuna li tkun qiegħda fuq il-benefiċċji soċjali u ssib impjieg tibqa' tirċievi dawn il-benefiċċji ħallit il-frott. Dan hekk kif iċ-ċifri juru li l-maġġoranza assoluta ta' dawn baqgħu jaħdmu. F'kollegament fuq war-radio, il-Prim Ministru spjega li kienu 90% dawk li gawdew minn din il-miżura. 90% ta' dawk illi benefikaw minn din is-sistema baqgħu fid-dinja tax-xogħol tul dan iż-żmien u għadhom fid-dinja tax-xogħol. Jiġifieri dawn mhumiex affarijiet li jiġu kombinazzjoni l-fatt li għandna qatt daqshekk baxx, imma jiġu minħabba policies ippjanati u dak li ddeċidejna 4-5 snin ilu qed naraw riżultati tiegħu anke llum il-ġurnata. Iżda minkejja dawn is-suċċessi il-Prim Ministru qal li l-Gvern jirrikonoxxi li s-suċċess ekonomiku ma affettwax lil kulħadd l-istess. Hawn nagħmel referenza għal dawk li għolewlhom il-kirjiet. Hawn min ma jistax ilaħħaq mal-kirjiet. Li nifhmu illi hemm kwistjoni ta' housing soċjali min għandu każijiet ta' emerġenza. Imma nifhmu wkoll li hawn nies li sa ftit ta' snin ilu kienu jlaħqu mal-kirjiet ma kellhomx problema bil-kirjiet. Immissa minħabba s-suċċess ekonomiku illi hawn il-kirjiet tagħhom żdiedu u ma jistgħux jilaħqu ma' dawn il-kirjiet ġodda u dawn l-istess nies ma jikkwalifikawx għas-sussidji tal-Gvern fl-aħħar mill-aħħar għax mhumiex qegħdin fuq dħul baxx ħafna. U allura din hija kategorija ġdida li hemm bżonn taħsib dwarha. Muscat qal li minkejja li l-Gvern diġà żied is-sussidju għal dawk in-nies li jikkwalifikaw għalih, jeħtieġ li jinstabu metodi ġodda biex dan is-sussidju ma joħdux sit il-kera u li għandu jkun hemm policies ġodda ta' għajnuniet li għandu jagħti l-Gvern. Il-Prim Ministru kompla jgħid li l-politika ta' Gvern Laburista trid li tagħmel il-pajjiż future-proof. Semma wkoll kif il-pajjiż ikun future-proof permezz ta' sistemi ġodda fil-qrati, sistemi ġodda li qed iwasslu biex il-każijiet pendenti fil-qorti komplew jonqsu. Iżda mhux biss, Gvern Laburista qed jassigura permezz tal-programm Lead li fil-futur qrib naraw aktar nisa jitlu fid-dinja politika. Programm li fl-ewwel ġimgħat tiegħu kellu rispons enormi.